Fil-Parlament Malti l-ġimgħa filgħodu kien hemm seduta parlamentari b'differenza hekk kif tlaqqa l-Parlament Internazzjonali għat-Tolleranza u l-Paċi. 45 pajjiż minn madwar id-dinja pparteċipaw f'dan il-Parlament u jnaqdu flimkien f'pajjiżna, fosthom pajjiżi mill-Amerika ta' Isfel, mill-Karibew u l-Afrika. Apparti s-seduta parlamentari kien hemm 5 kumitati parlamentari fejn il-pajjiżi differenti kellhom l-opportunità li jitkellmu bejniethom fuq opportunitajiet ta' dialogu soċjali u inklużjoni. L-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia qal li huwa sodisfatt li l-Parlament Malti laqqa l-Parlament Internazzjonali għat-Tolleranza u l-Paċi, dan fl-istess waqt li tkellem dwar l-importanza tal-paċi f'dawn iż-żminijiet. L-Speaker Anġlu Farrugia appella sabiex il-pajjiżi kollha jaħdmu flimkien f'unità. Battalji legali kif għandna naddezzjawhom fejn m'hemmx il-mezzi fil-komunitajiet biex ma jkunx hemm diskriminazzjoni, biex naraw il-valur ta' bniedem jiġi dejjem impoġġi fl-iktar mod il fuq. Dan kollu ma' diskussjonijiet u